Jena ċipi mir Responsible Gaming Foundation jekk tqatta mowt birtaħin qudiem it-television tilab fuq il-konsol jew fuq it-tablet jista' jkun taffettwa lil saħtek. Għalhekk dejjem għamlu limitu ta' kemm ser tqattaħin fuq it-teknoloġija sabiex ma jkunx hemm problema fuq is-saħħa tiegħek bħala pereżempju naf biżejjed, posture ħażina u anke uġieħ ta' ras. Għanna lil-Matteus hawnhekk li se jagħmlilna naqra exercises xejn iċċelqu naqra fidejk Matteus. Kif il-kont tfal, li għaddi għaw smajti li għandkom sa' September la skola. Għajma ħajper, minn jgħaf il-siket kem għandhom paċenzja bikom. Anyway, u jiena ħallurikom għal exercises illum, sempliċi ħafna, tisofna mom il imkien u fl-istess ħin il-ġenituri tagħkom ikunu qed jarawkom taħt l-enerġija. Għax min jafkom għadkom enerġija bħalissa. Anyway, mela l-ewwel exercise li jkun xi ħaġa hekk ara. Saqajkom dritti, ħatinżlu bil-mod il-mod, ħatimxu il-qudiem ħatamla kredu u push-up minn ma jistax jagħmilha jew ma jnexxilux jagħmel iktar minn waħda, tajjeb jista' jibqa' hekk miflok u ħanmixu lura. Mela jien orejtkom bil-push-up, ħanurikom mingħajr il-push-up. Idejkom dritti, ħatmorru l qudiem ħatifu hemm u ħatimxu lura bir-reverse. Sempliċi? Issa mbagħad m'għandniex bears, ġifieri ma nafx kif jimxu. Imma din ħanurikom jgħidula bear walk. X'ħadd tagħmel? Mela ħanqogħdu marratek. U ħantella l-ewwel jiena sib minnhom u ntella siq l-oħra. Immexxi id, immexxi l-oħra u nerġa' siq il-qudiem u siq il-qudiem. Ħanerġa' immexxi id, immexxi l-oħra, siq il-qudiem, siq il-qudiem. U ma li tidrawha ħatamlu daqsxejn iktar fast. Mela xi ħaġa hekk. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Tajja ġbejn. Dik hija xi ħaġa sempliċiment. Issa. Exercise ieħor ħanimxu u ntellaw saqajna lil-koppa ċewwa inni dejn iċ-ċest tagħna u da ħajkun xi ħaġa hekk. Mela jiena mmixi. 1, 2, 3, 4. Kull darba nagħmel is-sieq qed immexxi rid. Mela ħarġa nurijikom naqra. Mela 1, 2, 3, 4 u wasal barra mill-iskrin. Allura ħanqafha. Ajja, dik hija exercise ieħor li tistgħu tagħmlu. Issa nistgħu nimxu bil-lura wkoll. Biex iktar nixxalinjaw tajjeb raqdin id-dar. Mela x'se nagħmlu? Darba l-oħra tellifni hawn, qgħod kif. Ups. Alright. Mela ħanqogħdu bidejna dritti, ħebs il fuq u ħanimxu bil-lura. Tajjeb ħad tipprova żomm dejjem il-ħibs il-fuq mela ħaliex timxix hekk imma ħad timxi xi ħaġa hekk. Dik jgħidula x'jgħidula bħalissa coach? Crab walk dik iva bir-reverse prosi. Semmejna l-der, semmejna l-crab, nsemmu l-frog. U di ħadu naqbsu. Għara ma tkunx istaqgħod baxx wisq ta' għax biżejjed għandhom simiet il-ġenituri xi ras maqsuha jkunu jaqsuhom. Mela minn hawn isfel ħanaqbes u nerġa' ninżel, mhux ħaninżel dritt. Għal-inżel kokka. Nerġa' minn hawn u naqbes. Minn hawn u naqbes. Għalissa ħanqafaw. Ħanmilkom aktar exercises drabi oħra, sellu li għadda nosan. U intom ukoll ibatunna l-videos tagħkom tagħmlu l-exercises jew kif għamel Matteus, inkella kif tafu intom saħħa